Wara 4 tiem il-ftuħ tal-attività Natalis Notabilis organizzatu fir-Rabat, din l-inizjattiva tal-miliet kienet se tispiċċa titwaqqaf ħesrem. Dan kif l-organizzaturi li huma l-kol volontieri ħabbru illi uffiċjali tas-sanità avviċinawhom tul il-jum ta' tnejn u qalulhom illi l-bejja tal-ikel u x-xorb ma setgħux jarmaw jekk ma jkollhomx sink. Kien Charlo Vassallo, segretarju ta' Natalis Notabilis, illi jafżal il dawk preżenti illi l-attività kienet friskju li tisfaxxa madankollu meta qalulhom illi ma kienux se jarmaw l-uffiċjali bidlu l-verżjoni tagħhom u ma baqgħux ifetqu fuq is-sink. Jien mhix ħankun responsabbli, bħala allura bħala Natalis Notabilis iddeċidejna li waqfu l-attività. Kif waqqafna l-attività, l-affarijiet ma bqgħux żjiena, saru all right għal sena l-erba'. Kumbat irranġaw is-sena d-dieħla. Mela għalfejn ġejna u qed noqogħdu ndaħħu n-nies. Għalfejn, għax aħna volontiera. Jidher illi l-uffiċjali tas-sanità qalulhom illi kellu jiżarma kollox sabiex jgħaddu l-pajpijiet għall-ilma iżda kif qalulhom illi kienu se jwafqu kollox, l-uffiċjali qalulhom biex jieħdu ħsieb għas-sena d-dieħla. Dan minkejja li s-saftit tal-minuta qabel qalulhom illi kienu se jħarku ma' 700 euro multa lil kull bejjeħ illi kien bla sink. Vassallo insista li din l-attività kienu ilhom iħejju għaliha sa minn April b'mod volontarju. Iżda insista li din l-imġiba fil-konfront tagħhom għandhom iwettquha ma' kulħadd u mhux magħhom biss. Huwa l-bost, mhux għall-flus. Però aħna maħniex pulċinelli, ta' ħadd. Aħna maħna pulċinelli, ta' ħadd. U jekk tas-sanità iridu jiġu waqfu lielna, iridu jmorru waqfu kull attività oħra li ssir barra. Intant, huma saħqu illi jekk sa nhar l-erba' se jkunu qed jaffaċċjaw sfida simili se jkunu qed iwaqfu l-attività immedjatament.